nixtieq nifhem aktar din il-ħajja. Ma nintelax biex bekk nibqa' fuq sajja. Taf li nippersisti nkun naf aktar dwarek, imma ħajti wismax lamx nkun madwarek. Bħal snonkera jgħidu fuq biex jaklu. Tipprova tiġri minnhom dawn jibqgħu jiduru. Ma tibżax kun naf lejn mux nejxu dal ħajja t-xejn. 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 Slim għalik Marija u Ġessu jien ma nindirx. Naf li da tiskad il-ħin u għadni fejn jien. Xorta waħda nitbissem fitlam l-isbaħ imkien. Snonkera jgħidu fuqek biex jaklu. Tipprova tiġri minnhom dawn jibqgħu jiduru. Ma tibżax kun naf lejn biex nejxu dal ħajja t-xejn. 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 Mux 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 nejxu dal ħajja t-xejn.